5 triljun biċ plastiku ma stmati li diġa qegħdin fil-baħar. Ix-xjentisti qed jgħidu li sas-sena 2050 ser ikun hawn aktar plastik fil-baħar mill-ħut. Kien b'din l-istatistika li l-preżentatriċi Claire Agius bdiet filmat li sar fuq inizjattiva tagħha stess dwar il-problema li dejjem qiegħda tikber tal-plastik. Problema li se twassal biex uliedna jgħixu f'ambjent xejn pjaċevoli. Jiġifieri jimsiken uliedi u tfal ta' uliedi għax fil-plastik ser ikun qegħdin. One News staqsa lil Claire x'wassala biex tagħmel dal-filmat minn jedda. Filmat li nfirex fuq il-medja soċjali f'tebqatajn. Kif rajt dawk l-istejr bdejt nibki fil-vera sens tal-kelma u kif jgħid il-Malti fid-dadija tal-mument, bat ċempilt il-Kert ħabib tiegħi li jifilmja li ċertu xogħlu hekk għatlu għandek sija ċans nitilha waħda sajtu fiha, għatlu rrid nagħmel hekk u hekk mu. U ġi għamilnieh ġifieri fuq livell ta' vera raw u kif ħassejtni, ġifieri kif vera emozjonanti għaliex jien kont emozjonata. Fost l-istejjer li qrat, hemm dik li l-plastik għandu ħajja ta' bejn 450 sena sa' eternità. Hemm ukoll dik li ma' 700 speċi tal-baħar diġà mietu minħabba l-plastik. Destin li jaf tgħaddi minnu wkoll il-balena. Balena, kreatura li ilha teżisti 50 miljun sena. Donna sabiċ sa jeqrida f'did-dinja. Hemm ukoll safar li mill-baħar qed jiġbru plastik minn għalihom li hu ikel u jitmgħu liż-żar tagħhom. Hawnhekk il-preżentatriċi tgħid li jekk din l-istorja ma tbikkikx ma tafx xi bikkik. Min qabbadni nagħmel dal-filmat? X'qed inbih dan il-filmat? Xejn, sempliċiment qed nagħmlu għalik li jintinju jew tgħix b'kemm tgħaddi li jint bniedem importanti jew ċittadin komuni għalik li qed tisma' lajta ta' dinja. Hija vittma dal-mostru tal-plastik.